Nkomplu bit-talb tagħna tal-kwindiċina illum ninsabu fit-12 jum u sejrin nixtħu l-ħarsa tagħna fuq Marija bħala it-trofew tal-insara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ta' Kristu r-xox trebbieħ fuq il-mewt u id-dnub li tella fis-sema lill-Ommu il-Verġni Marija tkun ma'kom il-koll. Nitolbu. U Alla feddejta kulħadd għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Omm imbirka flimkien mal-qtajja tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-appostli. Għat-talb tagħha żomna u weħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu mulej u Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. L-antifona jew aħjar troparju kif inhu msejjaħ fil-Knisja tal-Punent tal-Vant huwa dan. Fit-tifkira glorjuża tiegħek l-art kollha spiritwalment titlibbes bl-Ispirtu Qaddis bil-ferħ kollu issejjaħlek ifraħ Verġni li bik jitkabru l-insara. Qari mill-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejja u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. I kienet fitqala u bdiet tajjed bl-ġieħ tal-ħlas u dbati biex teħles. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla u s-seta tal-Messija tiegħu għax twaddab il-barra dak li jixli lil-ħutna li lejlu nar jixrihom quddiem Alla. U huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu u ma użżewx ħajjithom minkejja saħansitra l-mewt. Għalhekk
ifirħu smewwiet u intom li tagħmru fihom. L-antifona troparju tal-lum jistedinna biex ninaqdu anke mal-kelmiet tal-Anġlu Gabriel u nsellmu lill-Omna Marija. Forsi aħna minn għalina li il-kelmiet mdorrijin ngħidu lill-Anġlu lil Marija għalilha islima għalik. Però tradizzjoni preċiża mhijiex tant islima għalik. Bħal meta aħna qisna nsellmu lil xulxin u niltaqgħu, imma il-kelma biblika preċiża hija ifraħ. U hawnhekk it-troparju jgħidilna ifraħ għaliex Marija għandha tifraħ. Għax Marija hija imlibsa bl-Ispirtu tal-Qdusija. Qegħdet jistedinna biex aħna wkoll nikkoperaw ma' Alla u nħalluh li bisna il-libsa tas-salvazzjoni. Inħalluh li bisna il-libsa tal-grazzja tiegħu. U għalhekk l-insara f'Marija meta nħarsu lejha għandna naraw dak li aħna kif jallimna l-Konċilju, dak li l-Knisja għad tkun fil-milja tagħha ta' żminijiet. U bil-wifqa. U Marija wis grazzjuża, inti l-om, inti l-iżjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek u Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu, aħna l-fidili tiegħek inxandruk om qaddisa ta' Alla. U kejfu id-dmir tagħna insebħuk u belt li ma titċaqlaqx, ħajt li ma tinfdux, ħarsien li ma jiġġarrafx u kien tar-ruħ tagħna. Ħarisna minn kull periklu lilna għaddejja tiegħek, om qaddisa ta' Alla, sabiex infaħruk bħala it-tama ta' ruħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu.
Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Don Luis Bezzina. L-lum il-Knisja Eżies tagħmel it-tifkira ta' Santa Chiara. Kif nafu, imxiet fuq il-passi tal-maħbub tagħha San Franġisk u għażlet li tażel bħala l-uniku imħabba tagħha ta' ħajjita lil Kristu kif għamel Franġisku. U għalhekk ejjew nitolbu illum partikolarment għat-tfajliet tagħna sabiex jarfu wkoll jilqgħu is-sejħat biex jikkonsagraw ħajjithom lill-Alla biex jażluh tassew bħala il-qofol tal-imħabba tagħhom. Fil-waqt li partikolarment nagħmlu talba speċjali anke f'pajjiżna għandna il-kongregazzjoni tal-Klarissi ġewwa Malta. Jitolbu għalihom ma' persuni konsagrati biex fil-kontemplazzjoni tagħhom huma jsostnu lill-Knisja, jsostnu lilna l-koll fil-mixja tagħna wara Ġesu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħud nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek u Alla, inti mlejt lil Santa Chiara bl-imħabba għal faqar u bit-talb tagħha. Għatina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu ta' faqar biex narawk wiċċ imwiċċ fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: "O bniedem, int qiegħed ma' nies ta' rashom jibsa, għandhom l-għajnejn biex jaraw imma ma jarawx, għandhom il-widnejn biex jisimgħu imma ma jisimgħux, għax huma nies ta' rashom jibsa. Issa int, o bniedem, ħu miegħek kull ma jeħtieġ lu wieħed eżiljat u itlaq binar qudiemhom, dbiet minn fejn int u qudiemhom stess itlaq lejn post ieħor. Għandhom bnejn jintebħu li huma nies ta' ras jibsa. Ħejji binar qudiemhom il-meħtieġ tiegħek, qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju, u fil-għaxija oħroġ qudiemhom bħal wieħed ħiereġ għall-eżilju. Ħaffer toqba fil-ħajt qudiemhom u oħroġ minnha. Ġor kollox fuq spallejk qudiemhom u oħroġ fid-dlam. Għatti wiċċek biex ma tarax l-art, għax jien għamiltek sinjal tad-dar ta' Iżrael. Jiena għamilt kif ordnali l-Mulej u binar ħejjejt il-meħtieġ tiegħi, qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju. Fil-għaxija ħaffirt toqba fil-ħajt bidi stess, imbagħad ħriġt qudiemhom fid-dlam bis-sorra fuq spallejja. L-għada fil-għodu l-Mulej kellimni u qalli: "O bniedem, dawn in-nies ta' rashom jibsa ta' dar Iżrael ma staqsewkx inti tagħmel? Mela qgħidilhom, hekk jgħid il-Mulej, kontra il-prinċep li hemm Ġerusalemm hi din is-sentenza u kontra d-dar kollha ta' Iżrael li tinsab fiha. Qgħidilhom, jiena sinjal għalikom, kif għamilt jien hekk għad jagħmlu lilkom fit-turrufnament u l-eżilju għad tmorru. U l-prinċep li hemm fostkom għad jerfa' is-sorra tiegħu fuq spallejh fid-dlam u jħaffer toqba fil-ħajt biex joħroġ minnha u jagħti wiċċu biex ma jkunx jista' jara bajneh." Il-kelma tal-Mulej. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla, ma ninsewx l-emejjel ta' Alla.
ġarbu u kiddu lill-Alla l-oli, ma ħarsux il-kmandamenti tiegħu, raġgħu lura u naqsu bħal missirietom, għawġu triqathom bħal ark li qarraq bik. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla, rexuh fuq l-oljiet tagħhom, kebsulu lejra bl-idoli tagħhom, sama b'dan Alla u nxtel bil-adab u warrab għal kollox lill-Iżrael. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ħalla fidejn l-għadu l-arka tiegħu fejn kien hemm il-qawwa u l-glorja tiegħu. Tela għas-sejf il-poplu tiegħu, ħada bl-aħrax kontra wirtu. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajiddu wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resa lejn Ġesu u qallu: Mulej, x'kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu sa 7 darbiet? U Ġesu jieġbu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nixtgħu inxebħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbijew hu, martu u wliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: Stabar ftit bija u inrodlok. Imma dak ma rridx jaf, mar u xeħtu il-ħabs sa ma jrott kull ma kellu. Sħabu il-qaddejja meta raw il-ġrajja kollha sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu b'kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l sieħbek kif ħennejt jiena għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħru sa ma jrodlu kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li huwa fis-smewiet jekk ma taħfrux lil xulxejn minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors, Ġesu telaq mill-Galilea u mar il-lodija fl-inħawi li hemm mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Ma naħsibx li hemm wisq x'tikkummenta f'dan il-Vanġelu. Il-kliem ta' Ġesu huwa ċar f'din il-parabola. Il-parabola fejn jaħfer il-dak li kellu jagħtih ħafna u jaħfirlu, imma dak li ġimlilu maħfur ma kienx kapaċi jaħfer il-ftit li kellu jagħtih siebu.
Il-kelmiet tas-salm li jedna fl-imkien ejjew nżommuhom f'moħħna. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Għalhekk ħafna drabi aħna wkoll ma naslux biex naħfru. Għalhekk ħafna drabi aħna wkoll nitkaxkru mill-istess dnub tagħna. Għax ninsew l-emejjel ta' Alla. Bħattini raġel tal-parabola. Infatti ċ-ċanfira ta' Ġesu hija propju din. Ma kienx imissa kien ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik. Ħuti ejjew induru lejn Alla l-Missier u nitolbuh jiftħilna qalbna għal maħfra u l-imħabba. Nitolbu u ngħidu ħeġġiġna mulej bin-nar ta' imħabtek. Nitolbu għal Papa l-Isqfijiet u s-Saċerdoti sabiex ikomplu jkunu ta' eżempju u strument ta' rikonċiljazzjoni ma' Alla. Nitolbu għas-soċjetà sabiex tinqeret minn ġofija darba għal dejjem is-sens ta' vendetta ħalli hekk issaltan il-paċi. Nitolbu għalina l-kol sabiex din l-Ewkaristija li qed nieħdu sehem fija teħlisna minn kull sens ta' indifferenza u mibeda u tgħallimna niftħu qalbna għal xulxejn b'imħabba. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż nitolbuk mulej dbierek il-familji tagħna. Għamel li fil-familji tagħna ikunu tassew għeliqi għammiela li fihom jikbru jixxettlu vokazzjonajiet. Nitolbu fiskiet inresqu it-talb tagħna, partikolarment inresqu it-talbijiet, il-weġġat, is-sofferenzi tal-morda u ta' dawk il-persuni li jduru bija. Il-qani tolbuk mulej dawn it-talbiet li bil-multa kbira qegħdin inresqu quddiemek u għamil minna wkoll strumenti tal-paċi int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamelu mulej li tkun taġita għalina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Kjara niġġeddu u nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba is-saltna ta' smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija inti terġa' ssejjaħ lil bnedmin għal qdusija li fija inti sawwartu fil-bidu. Widdewqu minn issa stess id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek bil-ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Ma ninsewx il-kelmiet li sejrin ngħidu, ejjew naraw li dan il-kliem ma jkunx paroli. Aħfrilna dnubietna kif aħna naħfru. Ejjew nitolbu l-mulej jatina l-qawwa biex aħna naħfru lil xulxejn kif hu jaħfer lilna. Biex aħna ma ninsewx l-emejjel tiegħu. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Itqarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-wahdini mulej, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li jgħaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Kjara inħobbuk dejjem iżjed bimħabba safja fuq l-art u naslu filena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.